Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Illum erġajna ltqajna fid-dar tagħna biex nagħmlu prayer space oħra flimkien. Il-prayer space tal-lum jisimha Katina ta' ħbiberija. Għal din il-prayer space għandna bżonn strixxi ta' karti ikkoloriti maqtu għajnek. Għandna bżonn bajro jew lapes. Għandna bżonn xi ftit kuluri. U għandna bżonn stapler. U li ħanamlu f'din il-prayer space ħanaħsbu fil-ħbib tagħna. U ħanirringrazzjaw lill-Alla ta' ħbiberija tagħna magħhom. Issa jiena naf kemm qegħdin timmissjawhom il-ħbieb għax issa ilkom ma tarawhom veru? Għalhekk ħanaqbdu karta. U fuq dil-karta ħadd tiktbu l-isem tal-ħabib tagħkom. U waqt li tkunu qegħdin tiktbu l-isem tal-ħabib tagħkom jew ħabiba tagħkom, ħatajdu grazzi lill-Alla għal xi ħaġa sabiħa fil-ħbiberija ta' dan it-tifel jew tifla u jiena ħanagħmilha wkoll. U ħanaħseb f'ħabib jew ħabiba tiegħi. Ħanikteb l-isem tagħha. U ħanirringrazzja lill-Alla tal-ħbiberija tiegħi magħha. Ħanala ftit għajnejjek u ngħid talba għalija f'qalbi. Issa li ser nagħmel jiena warajja, naraw, warajja. Għaw Katina, maquda diġà b'ħafna minn dawn il-karti. U dika kif ġiet. Dik kuljum kemm ili hawnhekk jiena d-dar bħalkom. Bdejt naħseb fil-ħbib tiegħi u kuljum bdejt naqbad isemek, nikteb talba għal ħabib tiegħi jew ħabiba tiegħi u nagħmilha xi qalb jew xi fjura imma nirringrazzja lill-Alla għal din il-ħbiberija li għandi magħha din il-persuna. U li ħanamel l-istess issa hawnhekk ktibt it-talba tiegħi għall-persuna li hija ħabiba tiegħi ħafna u ħanaqqadha mal-katina li hawn warajja. Ħanġib l-stapler. Din ħandaħħalha ġodinek. U nwaħħalha bl-stapler. U hekk il-katina tal-ħbieb tiegħi dejjem titwal. U b'hekk inkompli nirringrazzja lill-Alla tal-ħbieb tiegħi. Issa tfal nistedinkom biex intom ukoll id-dar tagħmlu katina ta' ħbiberija tagħkom li għandkom intom. U mbagħad tħajru lill-ħbieb tagħkom jagħmlu waħda wkoll. Saħħa tfal! Niltaqgħu darb'oħra għal prayer space oħra u ħsieb ta'.